L-Odwa tajba, illum is-6 ta' April, it-tnejn tal-ġimgħa mqazza. Nilqakom għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa li ser titmexxa mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Nistedinkom illum sabiex nitolbu għaż-żgħażagħ, hekk kif ilbieraħ kien il-jum dinji taż-żgħażagħ f'ċirkustanzi differenti ħafna mis-soltu. Kif qal il-Papa Franġisku, nitolbu sabiex huma jkunu xhieda ta' tama, ta' ġenerożità u ta' solidarjetà li tant għandna bżonn f'dawn iż-żminijiet diffiċli. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra l-misteri qaddisa. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollok tjieba mal-midinbin Kristu ħniena. Int tidħol għalina qudiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares lejna o Alla li tista' kollox. Ara kemm nonqsu fost tanti ġrib ta' bnedmin dgħajfa li aħna u għamel li nieħdu r-ruħ għal merti tal-passjoni ta' Ibnu Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħet. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus, ma jgħajjatx, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzezz, qasba mġenġbla ma jiksirix, mużbieħ nemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jgħejjix, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-mulej li ħalaq u firex is-smewwiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha li jagħti l-ħajja lill-poplu li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, qbadtek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu, dawl għal-ġnus, biex int tiftaħ għajnejn l-omja, toħroġ lill-sira mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam minn dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min min għandi nibża. Il-mulej u l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija l-ħżiena biex jaħtfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija l-edowa tiegħi huma jitfixklu u jaqgħu. Ngħidu flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk eżerċtu jqum għalija, xejn ma tibża qalbi. Imqar jekk gwerra tqum kontrija, jiena nibqa' qalbi qawwija. Ngħidu flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li għad nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Ngħidu flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Islim għalik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom.
Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nard pur tiswa ħafna u dilket biha riġlejn Ġesu. Imbagħad tixruttathomlu b'xara u d-dar intliet bir-riħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu, dak li kien se jitradih qal: din il-fwieħa għax ma nbiegħx 300 dinar biex jingħataw il-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimportah mill-foqra, imma x'kien ħallil u billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Qallu Ġesu: ħalliha, din il-fwieħa kienet refeta għal-jum mid-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira ta' Lut saru jafu li hu kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw il-Lażru li hu kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lażru wkoll, għax minħabba fih ħafna mill-Lut bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Meta lil Ġesu darba staqsewh li huwa l-akbar kmandament, kien qalilhom: l-ewwel kmandament huwa ħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U dan li rajna llum f'Evanġelju, dak li għamlet Marija meta ġabet il-fwieħa u dilket riġlejn Ġesu u xruttathomlu mbagħad b'xara, dan kien espressjoni ta' din l-imħabba totali, imħabba sħiħa lejn Ġesu. Hi li tant kienet tħobbu lil Ġesu, ridet turi dan u fissret din l-imħabba totali tagħha. Kien hemm Ġuda l-Iskarjota li ħadha bi kbira, li ħliet daqshekk flus fuq dil-fwieħa biex tagħmel dan u qal dana setet inbiegħet dil-fwieħa 300 dinar u jingħataw il-foqra. U meta tara hekk bħala argument tgħid seta' forsi użat inqas għall-fwieħa u tat minnha għall-karità. Imma Ġesu ta' raġun lil Marija. U ħansemmi żewġ affarijiet f'dir-risposta li ta' Ġesu illi tant huma importanti anki biex nifhmu dan għal ħajjitna. L-ewwel nett Ġesu jara l-qalb. Ra l-qalb ta' Marija kollha imħabba, kollha lesta biex turi din l-imħabba leħ, u ra l-qalb ta' Ġuda magħluq fih innifsu u kollox ifittex li jiġbed leħ. Ġesu jara l-qalb, mhux biss dak li jidher. Imma wkoll fir-risposta li ta' Ġesu: il-foqra issibuhom dejjem magħkom, hemm ukoll xi ħaġa importanti ħafna li aħna nifhmu. Dik ir-risposta li ta' Ġesu il-Lut isemgħuh kienu jafuha sew. Il għaliex dika kienet fit-Testament il-Qadim, fil-ktieb tad-Deuteronomju,
l-ewwel biċċa ta' sentenza li tkompli il-foqra sibuhom dejjem magħkom. U jien Alla qed jitkellem qed nurnalek biex tiftaħ idek maħuk, mal-fqir, mal-miskin. Ġifieri meta semmek Ġesu qed jgħid foqra sibuhom dejjem magħkom u għandkom dejjem tgħinuhom. U Ġesu li għamel ċar huwa għax qiegħed kontra xulxin l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-foqra. Din mhix waħda kontra l-oħra jew waħda tieħu post l-oħra. Il-fatt Ġesu meta kien spjega l-ikbar kmandament kien qal ħobb lil Alla b'mod sħiħ u t-tieni jixbu jmur miegħu ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Għax l-imħabba vera lejn Alla lilna tiftaħna lejn l-oħrajn u tgħinna biex naħsbu tassew f'dak li huma fil-bżonn. U allura dawn imorru flimkien. Kultant l-argument ta' Ġuda du jinstema' anki fi żmienna qisu il-ħin moti biex turi l-imħabba tiegħek lejn Alla qisu ħin żejjed, pereżempju t-talb. Mhux aħjar flok il-ħin ta' talb tgħin lil minhu fil-bżonn? Ma risposta ta' Ġesu hija għax qegħdhom kontra xulxin dawn. Dawn imorru flimkien. U meta verament titlob mod ġenwin, sinċir, it-talb Alla jiftaħlek fit-talb qalbek għal dawk li huma fil-bżonn. Għax imbagħad inti tara anki lilu f'dawk li huma fil-bżonn kif qalilna hu. Dak kollu li tagħmlu mal-iżgħar fost ħuti tagħmluh miegħi. U għalhekk dawn imorru flimkien. L-għaqda ma' Alla, l-imħabba sħiħa lejn Alla u l-imħabba lejn dawk li huma fil-bżonn. Nitolbu l-Mulej din il-grazzja li aħna f'ħajjitna ikonna mħabba sħiħa leħ u li din l-imħabba tiftaħna mbagħad tiftinna qalbna għal dawk li huma fil-bżonn, għal dawk li b'xi mod jew ieħor jeħtieġu l-għajnuna biex aħna nuruhom tassew l-appoġġ, is-solidarjetà u l-imħabba kif urina u kif għallimna Ġesu. Irrisqu issa t-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba u fil-ħniena tiegħu. Kun mulej mal-Knisja tiegħek u jiena biex tkompli x-xandar b'xarat tajba ta' mħabbtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li huma morda u għall familjari tagħhom, nitolbu għal ħaddiema kollha fil-qasam tas-saħħa u anki f'servizz essenzjali fis-soċjetà. Nixtieq niftakar illum mod speċjali u nitolbu għal dawk li għandhom ir-responsabilità li jżommu il-postijiet bħall-isptarijiet u djar residenzjali notfa qed ngħid tal-cleaners biex il-mulejja tihom l-għajnuna f'dil ħidma tagħhom tant essenzjali biex iżommu l-bogħod il-mart u kultant tant mhix apprezzata. Nitolbu l-mulejja tihom l-għajnuna biex jaħdmu b'dedikazzjoni u b'imħabba sħiħa. Nitolbu għaż-żgħażagħ biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu ħalli huma jkunu tassew xhieda ta' Ġesu fil-dinja tal-lum. Nitolbu għat-tfal kollha illi f'dawn iż-żminijiet dawn l-aħħar ġimgħat raw il-ħajja tagħhom tinqaleb ta' taħt fuq flok l-iskola id-dar jew l-iskola mid-dar, flok mal-ħbieb id-dar,
Nitolbu l-mulejja tihom lajnuna din l-esperjenza ġdida għalihom u diffiċli u anke lajnuna lill ġenituri tagħhom biex tassew ikunu magħhom, juruhom l-għożża u l-imħabba u jgħinuhom ukoll f'dawn iż-żminijiet qegħdin għaddejjin minnhom nitolbu. U nitolbu għal dawk kollha li huma waħedhom biex isibu l-għajnuna u l-appoġġ li jeħtieġu. Nitolbu. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet biex il-mulej jilqagħhom fi ħdanu u jagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ilqa' nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin offrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn is-sagrifiċċju qaddis li sejrin nofrulek, int fi ħnina tiegħek waqqaftu għalina biex neħilsu mis-sentenza tal-mewt mogħtija lilna minn qabel, għamel li biħna ilgħu il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li biha ibnek salvana u l-qawmin glorjuż tiegħu mill-imwiet, jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakkru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Biħ-ħtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifher tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-semawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-semawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dosija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien singħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, salvana int o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li jitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafrinna tubietna bħalma naħfru minn uħati għalina u la daħannix fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnejna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Muli Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek ħlisni mittiti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejnik mandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, żur mulej lill-poplu tiegħek. Żomm dejjem taħt il-ħarsien ta' tjubitek il-qlubna konsagrati bil-misteri qaddisa u jina nħarżu fina l-mezzi tas-salvazzjoni li jint fiħnina tiegħek oġbok tatina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Sanselmu lil Marija bit-talba tas-Salve Reġina, nitolbuha biex tkompli tħarisna, tgħinna nifhmu l-bżonn li nieħdu l-miżuri kollha ħalli nħarsu l-ħajja tagħna u tal-oħrajn u tkun magħna wkoll fil-mumenti ta' dwejjaq, ta' biża', ta' ansjetà biex il-preżenza tagħha tagħtina dejjem kuraġġ u qawwa fi żminijiet diffiċli li qegħdin ngħixu fihom. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Bekk naslu fit-tmiem din il-Quddisa, il-lejla fil-5:30, inwasslu lkom iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa u r-Rużarju. Ninformakom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta ħejjiet it-talb tradizzjonali ta' ħamis ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira b'mod diġitali biex f'dawn il-jiem qaddisa nitolbu flimkien bħala familja minn ġodjarna. Dan it-talb issibuh online fuq www.soter.knisja.mt. Grazzi tal-attenzjoni u l-kumplament tal-jum it-tajjeb.